a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum is-26 ta' Marzu il-Konferenza tal-Isfijiet tal-Ewropa qiegħda tafda lill-Knisja f'Malta u f'Għawdex biex tagħmel talb speċjali għall-vittmi tal-gwerra. Kif ukoll nitolbu għal paċi ġusta u sostenibbli ġewwa l-Ukrajna u fl-Art Imqazza. Huwa dover tagħna bħala membri tal-Knisja, bħala bnedmin ta' qiegħda tajba li nitolbu ħafna għal paċi. Inkomplu l-mixja tagħna matul dan iż-żmien għażiż u qaddis tar-Randan u llum ħan nirriflettu kemm il-Mulej Alla tagħna huwa qrib tagħna, jimxi magħna. Xi grazzja kbira li ngħaddu miegħu dawn il-momenti. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li kollok tieba l-qajt il-foqra u l-midinbin mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek il-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li bil-ħarsin tar-Randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nittrażnu b'ħajja qaddisa, ninataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa, Iżrael, agħti widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qed nagħmlilkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. Araw, jiena għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani l-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom, għax hekk tidhru għarrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli daqs dan il-ġens kbir. Għax liema ġens hu hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna l-mulej Alla tagħna kull xhin insejħulu. Jew liema ġens hu hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed noffrilkom illum jien. Bis-sifta ħajnejk u oqgħod attent ħafna għalik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek.
imma allimhom lil-uliedek u l-ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil-Alla. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej flimkien, sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej, faħar l-Alla tiegħek Sion, u jisaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Flimkien, sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. U jibat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibat is-silġ bħas-suf, ixerret bħall-irmiet il-ġilata. Flimkien, sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarra fid-digriti tiegħu. Flimkien, sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja, u inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żaritra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallim lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwiet. Imma min ħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Din hija t-tieni laqgħa tiegħi magħkom matul dan ir-Randan. 15 ilu meta kien kemm beda ir-Randan, konna fl-ewwel ġimgħa tiegħu, irriflettejna fuq kif il-mixja tal-konverżjoni tagħna matul ir-Randan hija mixja ta' tama. U kellna wkoll dakinhar il-figura tal-profeta Ġona li mar isejjaħ il-poplu ta' Ninwe għal konverżjoni. Illum ħanaraw kif il-mixja tagħna tar-Randan, dil-mixja ta' tama, hija mixja fejn aħna narfu li Alla tagħna huwa daqshekk qrib tagħna. Fil-fatt dan hu li smajna llum fl-ewwel qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Għandna l-poplu ludi hawnhekk li ħareġ mill-jasar tal-Eġittu għaddejjin fid-deżert u l-mulej permezz ta' Mosè il-mexxej ried li l-poplu jorganizza ruħu. Kien poplu kbir u l-poplu kellu bżonn min jorganizzah. Kienu diversi tribujiet, 12 tribu, u l-mulej ried li l-poplu allura jkollu l-liġijiet tiegħu biex jgħixu tajjeb bejniethom, biex iqimu lil Alla, biex ikunu soċjetà ġusta, soċjetà onesta fejn kien hemm il-qbil u l-armonija. U l-mulej permezz ta' Mosè jgħidilhom hekk għax li ma ġens u hekk qrib li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna, il-mulej Alla tagħna. Kemm kelma sabiħa u ta' kuraġġ din li konna il-mulej qrib tagħna, kull xħin insejħulu. Il-mulej huwa qrib ta' kull wieħed u waħda minna. Il-mulej huwa qrib tiegħek. Il-mulej jimxi magħna, il-mulej jimxi miegħek, il-mulej iħarsek, il-mulej jagħtik id-dawl li għandek bżonn. Il-mulej jistiednek kontinwament biex tersaq lejh, tindem min-nuqqasijiet tiegħek
u tersaq lejh, titħeġġeġ għalih, għax il-mulej Alla tagħna huwa qrib tagħna. Huwa qrib. Imma int qed tipprova tkun qrib tiegħu. U mbagħad iktar l-isfel fl-istess silta, il-mulej permezz ta' Mosè qed jgħid lill-poplu, qed jgħid lil kull wieħed u waħda minna wkoll biss iftaħ għajnejk. Jiġifieri kun attent. Iftaħ għajnejk jiġifieri ħatħares lejn xi ħadd jew lejn xi ħaġa. Imma int lejn min qed tħares? Int bħala nisran, int bħala dixxiplu tal-mulej qed tipprova inti tfittex il-mulej, speċjalment f'dan iż-żmien tar-randan. U ikompli jgħidilna u qgħod attent ħafna li kien nifsek, jiġifieri ibża li kien nifsek. Jiġifieri tagħmel xejn li lilek jista' jġibek fl-inkwiet, tilabx man-nar għax tinħaraq. U allura din l-attenzjoni fuqna nfusna mhux b'sens ta' egoiżmu jew li nkunu fissati fuqna nfusna, ma li nieħdu ħsieb tagħna nfusna. U anki nieħdu ħsieb ta' xulxin naturalment. U jkompli jgħid ukoll li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt bajnejk. Hawnhekk l-importanza tal-memorja. Kemm ħaġa sabiħa u pożittiva li aħna ikonna memorja, li aħna niftakru fit-tajjeb li l-mulej għamel magħna, li l-mulej għamel miegħek. Li inti tiftakru wkoll fit-tajjeb li jagħmel miegħek ħadd ieħor. Li allura niftakru kemm il-mulej kif qegħdin naraw huwa qrib tagħna. U allura qed jgħidilhom biex ma jinsewx il-ħwejjeġ li raw bajnejhom. Il-mulej kien ħelishom mill-jasar. Kif il-mulej jeħles lin, il-mulej jistedinna kontinwament biex aħna ninħelsu minn dak li huwa dlam, dak li huwa negattiv, dak li huwa diżonestà, dak li huwa ħażen. U hemm ħafna tipi ta' ħażen. Il-mulej qiegħed jistiednek biex inti għalkemm inti forsi tgħid jiex nista' nagħmel, imma il-ftit tajjeb tiegħek, l-għażliet pożittivi tiegħek ħajamlu differenza, tinsab fejn tinsab. U l-aħħar kelma li llum nisimgħu fl-ewwel qari li wkoll tagħmlilna kuraġġ u tqawwilna qalbna. Tħallix dawn il-ħwejjeġ tajba allura tħallihomx iwarbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek. Jiġifieri għożhom. Ħalli l-qalb tiegħek tkun qrib tal-mulej. Ħalli l-qalb tiegħek tkun qrib il-qalb ta' Ġesu. Imma narġa' nistaqsik immint lil min qiegħed tfittex. Qed tfittex tkun qrib tal-mulej, qed tħalli l-mulej jiġbdek lejh u fejn tinsab qalbek. X'qiegħda tfittex qalbek? Ħuti eżis, il-kliem tal-mulej huwa spirtu u ħajja u jagħtina l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Hekk smajna fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Nitolbu biex f'dan ir-randan nagħtu widen għall-kelma tiegħu u nħarsuha fil-waqt li ngħidu wara kull talba tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ li jdawwal triqatna. Tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ li jdawwal triqatna. Nitolbu għal katekisti u dawk li huma msejħin biex iwasslu l-kelma fost ħuthom l-aktar fost it-tfal u żgħażagħ. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ li jdawwal triqatna. Għal min għandu awtorità biex jifhem li huwa wkoll irid jagħti widen għal-liġi tiegħek u jobdi l-awtorità tiegħek. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ li jdawwal triqatna. Nitolbu b'mod speċjali għall-vittmi tal-gwerra. Nitolbu wkoll għal paċi ġusta u sostenibbli fl-Ukrajina u fl-Art Imqazza. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ li jdawwal triqatna. Nitolbu wkoll għal dawk il-persuni maħkumin minn skrupli biex jinħelsu minn legaliżmu li joħnoq l-ispirtu u jinfetħu għal ħelsien tal-imħabba ta' Kristu li tirbaħ kull jasar.
nitolbu. tkun il-kelma tiegħek musbih li jdawwal triqatna. Nitolbu għalina l-koll biex nkunu aktar lesti biex nisimgħu il-kelma qabel ma nippretendu li nagħlmu lill-oħrajn. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbih li jdawwal triqatna. Niftakru fl-eżis morda kollha tagħna, speċjalment dawk li huma morda b'mart terminali u dawk li qegħdin jieħdu l-kura il-bot minn xtutna biex intimu lejtejnhom u tlaqqahom ma' nies ġenerużi u professjonisti li jgħinuhom bl-aħjar mod biex jiksbu il-fejqan. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbih li jdawwal triqatna. O Alla missier tagħna, mexxi l-passi tagħna skont il-kelma tiegħek biex ebda deni ma jaħkem fuqna għax inti turina t-triq tal-ħajja u fid-dawl tiegħek naraw id-dawl bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej ittalbu l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biet minn kull awġ lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u mix-xorb. Ħalli hekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tjieba tiegħek. Għalhekk maqtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluq ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu
u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Salvana jento salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tjieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li int trid tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil wliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin, speċjalment il-vittmi tal-gwerra. U daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu. Biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm min tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiju nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswa lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisti mektijieti kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħlina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-paċi tagħna. Il-ħaruf Talla li jneħħi d-nub tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla. U waħfir li Sinjur Alla. Nitolbu. Għaddisna Mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żomna l-bogħod minn kull erq biex ikun jistħoq inna kull ma wetna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Sa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija
fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja. Meta Sittna Marija ġiet imtella is-sema bir-Ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Omm ta' Kristu. Itlob għalina. Omm il-Knisja. Itlob għalina. Omm tal-ħnina. Itlob għalina. Omm tal-Grazzja t'Alla. Itlob għalina. Omm muxebba. Itlob għalina. Omm it-tama. Itlob għalina. Omm li żjed safja. Itlob għalina. Omm li żjed nadifa. Itlob għalina. Omm bla teba. Itlob għalina. Omm tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Omm tal-aġeb. Itlob għalina. Omm tal-pareri tajjeb. Itlob għalina. Omm ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Omm ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu.
Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.